10 persuni minn 11 l-akkużat li ssib filgħaxija tresqu l-qorti mixlija bi frodi u ħasil ta' flus fost oħrajn inżammu arrestati. L-akkużati kollha li tresqu l-qorti huma Keith Schembri, ex Chief of Staff fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, missieru Alfio Schembri, Malcolm Sherry, Robert Zammit, Brian Tonna, Carl Cinu, Manuel Castagna minn NextDBT, Mary Catherine Bondin Carter u Matthew Patch minn Zenith Finance, Lorraine Falzon u Vince Bohajar, ex-direttur maniġerjali ta' Allied Newspapers li għandha f'idejha l-pubblikazzjoni ta' Times. Dawn il-persuni tresqu quddiem il-Maġistrat Charmaine Galea wara l-għeluq ta' żewġ inkjesti maġisterjali u investigazzjonijiet intensivi mill-iskwadra ta' kontra l-ħasil ta' flus fih dan id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet ta' Reati Finanzjarji tal-Pulizija. L-akkużi huma fost oħrajn dwar allegazzjonijiet fuq l-operat ta' Allied Newspapers. Qed ikun allegat li 13 sena ilu seħħ tixħim bejn it-tmexxija tal-kumpanija u negozji oħra, partikolarment bejn Adrian Hillman li kien imexxi l-Allied u Keith Schembri. Rapporti qed jgħidu li Hillman se jkun estradit mir-Renju Unit biex jaffaċċja akkużi quddiem il-Qorti Maltija. L-ewwel li daħlu fl-awla kienu Brian Tonna, Carl Cini, Manuel Castagna u Mary Catherine Bondin Carter. Fost l-akkużi li kienu mixlija bihom l-ewwel 4 akkużati hemm frodi, ħasil ta' flus, xhieda falsa, falsifikazzjoni u li jagħmlu dikjarazzjoni falsa. Dawn l-4 akkużati ċaħdu l-akkużi iżda talba l-ħelsin mill-arrest ġiet miċħuda minkejja id-diviża fakret li l-akkużati kollaboraw mal-pulizija iżda l-prosekuzzjoni aċċennat fuq il-gravità tal-każijiet u qalet li l-ammont rigavat jisboq in-€900,000. Deret ukoll Beverly Tonna għan-nom ta' waħda mill-20 kumpanija li qed jaffaċċjaw akkużi. Hija ċaħdet l-akkużi. Wara kien immiss lil Keith Schembri, Alfio Schembri, Malcolm Sherry u Robert Zammit jidhru quddiem il-Maġistrat. Fost l-akkużi fil-konfront ta' dawn l-aħħar 4 imputati hemm dawk ta' ħasil ta' flus, assoċjazzjoni għal fini ta' twettieq ta' reat u frodi. Keith Schembri ġie akkużat bir-reat ta' xhieda falsa, korruzzjoni u falsifikazzjoni. Malcolm Sherry ġie akkużat bir-reat ta' korruzzjoni. Dawn l-aħħar 4 akkużati wieġbu mhux ħatja. Id-diviża remarkat li fl-akkużati hemm imniżżel perjodu ta' 12 sena li fihom allegatament sar ir-reat. Għalhekk l-avukat difensur staqsa meta allegatament seħħ u meta ġew mixtrija l-magni tal-istampar tat-Times of Malta. L-ispettur ikkonfermat l-inkjesta li saret ma sabitx li kien hemm kickbacks. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonata l-ħelsien mill-arrest hekk kif qalet li fejn jidħlu akkużi ta' ħasil ta' flus hemm ammonti kbar involuti. Bħalma għamlet qabel Maġistrat Charmaine Galea sospendit is-seduta l ftit ħin u wara daħlet fl-awla u ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest. Fl-awla mbagħad kien immiss jidhru Matthew Patch u Lorraine Falzon. Dawn wieġbu mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrihom iżda nżammu arrestati. Hekk kif il-qorti tat id-deċiżjoni tagħha Falzon deret tintelaq fuq Patch u nfaqet tibki. Fl-aħħar fl-awla daħal Vince Bohajar biex jaffaċċja akkużi kriminali. Il-prosekuzzjoni spjegat li Vincent Bohajar huwa akkużat b'reati msemmija fit-tieni inkjesta u li l-allegat reati seħħu fl-2012. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonata l-ħelsien mill-arrest wara li l-akkużi huma dwar rakkomandazzjoni waħda mill-inkjesta u qalet li l-allegat reati huma dwar €1,000 wara li Bohajar allegatament tradixxa responsabiltajiet li kien fdat bihom. Wara li semmet il-partijiet kollha l-Maġistrat Charmaine Galea laqet it-talba l-ħelsien mill-arrest fuq kondizzjoni li kuljum jiffirma fl-assa. Bohajar irrid jiddepożita €20,000 u jagħti garanzija personali ta' €40,000. Fil-każ tal-akkużati ġew friżati l-assi.